Nhar it-tnejn it-toroq ewlenin taż-Żurrieq u l-Imqabba imtlew bin-nies hekk kif is-Smewwiet Maltin inxtelu kull lewn bi spettaklu pirotekniku. Dan l-ispettaklu kien jinkludi xogħol pirotekniku Malti u barrani, mumenti minnhom in-nar tal-ajru ikun issinkronizzat mal-mużika. Dan l-ispettaklu kien parti mit-19 edizzjoni tal-Festival Internazzjonali tal-Logħob tan-Nar li jiġi organizzat mill-Ministeru għat-Turiżmu flimkien mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli tkellmet dwar din l-okkażjoni u tennit li l-Logħob tan-Nar huwa parti importanti fil-kultura Maltija u ta' kull sena jiġbed lejħqat ta' turisti lejn pajjiżna. Portelli enfasizzat kif dan il-festival spikka t-talent u d-dedikazzjoni tal-pirotekniċi Maltin li huma kkunsidrati bħala professjonisti fuq livell internazzjonali. Kollox f'dan il-festival qed jipparteċipaw b'mod kompetittiv 6 kmamar tan-nar barranin u kamra tan-nar oħra lokali minn Ħalluqa. Il-kmamar tan-nar barranin ġejjin mir-Renju Unit, l-Iżvizzera, l-Italja, Franza u l-Ukrajna. Dan il-festival se jkompli b'wirja kompetittiva oħra fl-Imqabba l-4-29 ta' Lulju u se jispiċċa bi spettaklu finali fil-Port il-Kbir il-ġimgħa 7 ta' Awwissu.